L-Assoċjazzjoni tal-Lifts f'Malta tgħid li ma' 8,000 lift f'Malta u Għawdex mhumiex irreġistrati u ċertifikati u għalhekk mhumiex spezzjonati regolarment biex jilħqu l-istandards ta' sigurtà tal-Unjoni Ewropea. Għalhekk dawn it-8,000 lift jistgħu jkunu ta' riskju għal min jagħmel użu minnhom. L-Assoċjazzjoni tgħid li l-liġi titlob li l-lifts ikunu reġistrati mal-Awtorità Maltija l-Kompetizzjoni u l-Affarijiet tal-Konsumaturi bi ħlas ta' darba ta' 10 euro. F'lift mhux reġistrat hemm aktar ċans li ma jsirux ix-xogħlijiet ta' manutenzjoni. L-Assoċjazzjoni tgħid li ħafna drabi lift li ma jkunx reġistrat ma jkunx sar kif titlob il-liġi u għalhekk jimponi riskju. Bis-sidien huma legalment responsabbli minn xi inċidenti li jistgħu jseħħu jekk dan ma jkunx sar kif suppost jew jekk ma jkunx hemm manutenzjoni tiegħu. L-Assoċjazzjoni tgħid li fi blokka ta' appartamenti fejn lift ikun parti mill-komunu jkun jintuża minn iktar minn familja jew persuna waħda tkun responsabbli l-persuna li tamministra l-komun. Jekk ma jkunx hemm qbil fuq amministratur, is-sidien kollha tal-lift huma responsabbli li jiżguraw is-sigurtà. L-Assoċjazzjoni tgħid li l-ispezzjonijiet f'lifts residenzjali għandhom isiru darba f'sena, waqt li f'lifts f'postijiet tax-xogħol għandhom isiru 2 spezzjonijiet f'sena.